Simon Busuttil huwa ċar fis-settur pubbliku hemm ħaddiema żejda. Public sector employment, the 25-year-long trend of decreasing public sector employment has now been reversed. And the quality of public spending, this is a matter of concern because the government has been consuming more. Il-kap tal-Oppożizzjoni daħħal ukoll dawn il-proposti fid-dokument ta' qabel il-budget u l-Partit Laburista għandu reazzjoni ċara. Hemm proposti li aħna għandna ngħidu l-ħawmet u li qegħdin jitwettqu. Però hemm proposta partikolari li aħna bħala gvern żgur mhux se nkunu qegħdin nwettquha. Dik li Simon Busuttil irid ikeċċi in-nies minn mal-gvern għax qed jgħid li dal-aħħar qed jara ħafna ħaddiema żejda, lura qed jgħid dawk in-nies li daħlu dal-aħħar ukoll qed jarahom żejda u ħajkun qiegħed ikeċċihom jekk ikun qiegħed fil-gvern kif ukoll jipprivatizza in-non-core services. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista fisser kif il-proposti tal-Partit Nazzjonalista ifakru fl-attitudni tal-partit fl-modi fejn anke saru għad kbir ta' transfers vendikattivi. Fl-ewwel preżentazzjoni il-Partit Nazzjonalista qal li hemm ħaddiema żejda u mbagħad qal li se jagħmel awditjar. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern u d-Deputat Silvio Xkembri fissru kif dawn il-proposti fid-dokument joħolqu instabilità fost il-ħaddiema tal-Gvern. Għalhekk sfidaw lill-kap tal-Oppożizzjoni biex jgħid li ma ħaddiema se jneħħi u x'jiġri minnhom u mill-familji tagħhom. Talbuh ukoll jgħid li huma s-setturi li se jipprivatizza. Fuq kollox il-Ministru Fern serraħ moħħ lil ħaddiema tas-settur pubbliku li dan il-Gvern mhux se jimxi fuq il-proposta ta' Busuttil. Fil-waqt li naqqas id-deficit, dan il-Gvern impjega aktar ħaddiema f'settur importanti bħas-saħħa u l-edukazzjoni. Dan fl-istess ħin li s-settur privat baqa' joħloq ix-xogħol. Aħna minn naħa tal-qasam tas-saħħa f'din leġislatura diġà żidna mal-900 ħaddiem. Dawn huma nurses tobba nies li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa allied health workers. Din is-sena biss żidna 116 tabib u 125 nurse. U fil-ġranet il-ġejjin ħajtlu midwives u mbagħad jitlu nurses oħrajn u ħaddiema oħra. Aħna nagħtu garanzija lil ħaddiema tal-Gvern illi sakemm ikun il-Partit Laburista fil-Gvern, xogħolhom ħajkun imħares, xogħolhom ħajkun garantit. Id-Deputat Xkembri fakkar kif is-suppost proposti li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista mhumiex kosted u ħafna mill-miżuri diġà ġew implementati minn dan il-Gvern jew intqal li se jiġu implementati.